Mal-kritika ħarxa li saret lil-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech wara d-diskors kontroversjali li għamel il-ġimgħa l-oħra fil-Parlament waqt id-dibattitu dwar l-emenda proposta l-Kodiċi Kriminali żdiedu dawk tal-editur tal-Malta Today Saver Balzan u tal-artikolist tal-istess gazzetta Rejf il-Vassallo. Minħati għaw anki Saver Balzan kritika lil Bernard Grech tal-li fil-dibattitu parlamentari kien aggressiv u għażel li jirredikola lil-Andrea Prudente, l-om li sfortunatament korriet it-qala tagħha. L-istess għamel l-opinjonist tal-istess gazzetta Rejf il-Vassallo, li minnaħa tiegħu iddeċida li affronta b'tonne biex id-diskors ta' Bernard Grech fuq suġġett daqstant serju. Għamel dan għax qal li l-uniku mod kif wieħed jista' b'xi mod jagħmel sens minn dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni huwa li wieħed jirrikonoxxi d-diskors bħala ċajta matura, insensittiva u misoġinista b'mod li jqazzek. L-artikolist irrefera b'mod partikolari għaċ-ċajt bla sens li għamel Bernard Grech fuq mara tqila li kellha komplikazzjonijiet li wasluha biex titlef it-qala tagħha. Mara Amerikana li kienet ilha ivvjaġġat iktar minn 20 sija ajruplan biex tiġi Malta għal tinna għal Baby Moon. Jiena dal-Baby Moon ma kont qatt smajt bih. Taret iktar minn 20 sija u ridet tagħmel abort u għax minflok abort it-tobba u n-nersis tagħna għax Prudenti! Rejf il-Vassallo stqar li Bernard Grech sissa ta' prova li mhux kap tal-Oppożizzjoni li jista' jittieħed bis-serjetà u li jista' jibqa' nfakkar bħala aktar kap li ħalli l-Partit Nazzjonalista lura. Vassallo kompla josserva li l-politiku li jiftaħar li huwa favur il-ħajja u li jgħid li l-partit tiegħu jemmen li l-individwu għandu dejjem ikun fil-qalba tal-politika kollha tiegħu ma wara lanqas nitfa' modrija lejnhom li kienet għadha kif tilfet it-qala tagħha b'korriment. Mhux talli ma wara l-ebdaħiel ta' modrija umana lejn il-fetu ta' 16-il ġimgħa nnifsu talli ċajta bil-korriment tiegħu u kif għamel l-eks deputat tal-Blue Heroes Jason Azzopardi ippreżenta dan il-każ bħala xi manuvra li saret apposta. Din il-kritika tingħaqad ma' diversi appelli li saru lil Bernard Grech biex jirriżenja u bosta kritika ħarxa oħra fosthom minn media oħra bħat Times of Malta u it-Torċa u minn organizzazzjonijiet bħall-Kummissjoni Nazzjonali għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza, il-Malta Women's Lobby u l-graffiti.